Gloria lil Mulej. Eżis aħwa ta' Facebook u YouTube nilqawkom il-lejla u għal dan il-messaġġ. Messaġġ għaddi ma nafx sa jseħħ għax mhux jien ħajtkellem illum, imma xorta ħajtkellem il-Mulej minn fom ieħor tal-qaddej tiegħu. Illum ħajtkellem dan it-tifel li ovvjament nidher jiena qisni t-tifel ħdejja niflaku ħdejja. Dwayne li ilu parti minn il-familja kemm ilek, brother? Għajdenna fuq il-mike, Xi 6-7 snin. Xi 6-7 snin. Xtaqt nagħmilna introduzzjoni peress li għal-ewwel darba li ħajtkellem fuq il-pulptu hawnhekk u nħossni kuntent u onorat. F'dawn is-7 snin li naf il-Dwayne u l-mara tiegħu l-Ġenis tnejn sewwiġnihom, għannihom jikbru fil-Mulej, ovvjament għamlu xogħolhom mhux bina biss. Imma nixtieq ngħid xi ħaġa li ara verament ma tistax tiġġudika mill-10. L-ewwel darba li ġie Dwayne fil-komunità ġib il-crash helmet. Daħal bil-crash helmet. U daħal hekk jarafna u beda jħares lejja. Taraw kif ħares. U għaddajja qed jistennini kif nispiċċajja ħajjik ġi kellimni. U kif ġi kellimni minn dil-10 taf ħareġ teddy bear. U nirringrazzja l-Mulej għalih għax huwa raġel li verament rajt ħafna rispett u nur u mħabba minnu u mill-mara tiegħu Ġenis u nħossni b'konfidenza li nista' nafdakom u nafda lilu fidejkom u intom fidejh biex naf li ħajglorifika lill-Mulej permezz dak li ħajjejt u ħadkunu mberkin il-kol kemm intom li tisimgħu. Iftħu qalbkom għall-kelma tal-Mulej minn dan il-qaddej. Mela, għadni samt maħad fuq ix ħanitkellem il-lejla laqqas mal-mara, kemm jinstema differenti l-ħani. Meta sejjaħ li l-pastor biex nitkellem kienet ila ġurnata berren f'qalbi il-kelma is-sejħa għal-qdusija. Dak hu l-isem tal-messaġġ, is-sejħa għal-qdusija. Qed nħares lejn il-mara għax kemm il-darba naħseb provat taqra n-noti imma da issa saret taf ukoll. Mela, jekk għadek ma rajtx il-messaġġ li pritka l-pastor nhar is-Sibt, mura raħ qabel dan għax nemmen li il-pastor bena l-fundazzjoni tal-messaġġ. Il-pastor is-Sibt pritka fuq kif tkun magħmul righteous quddiem Alla tajjeb, nadif, pur, perfett permezz tal-fidi f'Ġesu. Jekk ħadd tipprova tkun magħmul qaddis jew tidher qaddis quddiem Alla bl-emejjel u bl-opri tiegħek min taħjer nixxilek qatt. Aħna msejħin biex inkunu separati mid-dinja, biex inkunu qaddisin, ngħixu qaddisa u hemm nur f'dik is-sejħa. Hemm nur li tgħix differenti, hemm nur li tagħmel daqqa l Alla f'dik ġenerazzjoni perversa ngħixu fiha u ma jkollokx qafsa fuq il-libsa tiegħek teba'. Din wara kollox hija l-heritage tagħna. Aħna nsejħu lilna nnifisna parti pentekostali, mhux hekk? Jekk tara l-preachers tal-bidu tal-pentekostaliżmu kienu jafsu ħafna fuq il-qdusija. Il-gift sabiħ tara jopera, sabiħ tara bniedem ifjeq, sabiħ tara bniedem għami jara, bniedem trux jisma'. Imma l-gift xi kultant faċli topera fih. Il-frotta tal-qdusija tikber fija, Galatin 5 dawk. Mela, Salm 14 vers 2-3 fetaħ bih il-pastor kien fuq qalbi wkoll, jgħidlek il-Mulej mis-sema jittawwal fuq il-bnedmin biex jarek kemm x'min waqli min ifittex lil Alla. Il-koll intilfu, il-koll flimkien tħażnu, ħadd ma jagħmel is-sewwa laqqas wieħed biss. U nistħejjel forsi li jew forsi mhux midħla ta' dal-kliem forsi jew min qed jgħid jekk Alla stess qed jgħidlek laqqas wieħed qed ifittex u qas mista jsib wieħed. Kif qed tgħid kontri inti? Ftakar, il-min qed ikellem l-Alla, fit-Testament l-Antik Alla qed ikellem grupp ta' nies partikolari. U t-Testament Antik kollu jippunta kollu lejn Ġesu. Huma types and shadows imsejħin fit-Testament il-ġdid. Jiġifieri x'qed jipprova jgħid Alla.
Daw kienu nies li jipprovaw, verament kienu nies li jipprovaw bil-ħila kollha tagħhom jimxu notfa u jaċivjaw post qudiem Alla ta' tjubija, jidru tajbin qudiem Alla. U għallet jgħidilhom tipprova kemm tipprova mingħajr dak li ġej inutli. Fil-fatt fl-ewwel Pietru 1:13-15 jgħidlek għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ, rażnu lilkom infuskom, Alla għamel dak kollu li għandu jagħmel biex jiena u inti ngħixu fi qdusija. Hemm biċċa rridu nagħmlu aħna. Rażżan lilek innifsek qed jgħidlek f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzi li qed tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel. Ħanagħmel spunt mill-ewwel. Ħalli ħadd ma jħossu kondannat. Jekk hawn xi ħadd li ma jixraqlux jibridka dal-messaġġ minn dil-Knisja kollu huwa jien. Ħalli nibdew mill-ewwel ngħidu l-affarijiet kif huma. Qed nibridka dal-messaġġ biss għax Alla huwa tajjeb u għax il-grazzja tiegħu kbira. Tgħodux tagħmlu li għax ninsa mbagħad inkun qed ngħid. Kien hemm mumenti fil-mixja tiegħi Kristjana fej għax ivviol ix-xejn il-koxjenza tiegħi naqra ma tispiċċax hemm mill-ewwel ta' naqa tispiċċa hemm. Arġajt spiċċajt nagħmel affarijiet illi qatt ma kont nimmaġina ġi nagħmilhom. U kont nispiċċa nikbi fl-art u ngħidlu Ġesu arġajt għamilta. Arġa' ħlisni mulej. Kemm kienet faċli. Kemm ġraġat saret jibsa Ġesu. Kif ħan inħeles issa? Int biss tista' teħlisni. U kont ngħidlu Ġesu, oħroġni minn dak ċiklu. Mulej, jekk torini kif nur ħadd ieħor. U ċert li hawn nies hawnhekk li għaddejjem mill-istess problema illi tħobbu l-Ġesu, tixtieq tgħix nadif, imma minn żmien għal żmien jerġa' jiġi jħabbatlek u tarġa' tagħmel kompromess u jkollok tarġa' tibda mill-bidu. U iktar kemm iċċedi, iktar issir faċli li tiċċedi, u iktar tivviolixxi l-kuxjenza tiegħek, u iktar il-kuxjenza tiegħek tinstamat, u iktar tispiċċa f'post fejn ma tix tkun, u iktar tispiċċa staġnat u l-affarijiet li tixtieq tagħmel għal Alla u taf li sejjaħlek għalihom ma tistax tagħmelhom. Kemm hu post tikrah li tkun hemmhekk bħala Kristjan. U esperjenzajt jien hekk qed ngħid, kemm hu post tikrah li taf x'in il-verità għandek siqem u siqem. U tmur u tajt dak li hu sewwa għax mhux ħadd tmur fuq in-nies u issa tajt ħażin Alla. Għax taf x'in il-verità? Tixtieq tibridka il-Ġesu kull fejn tkun, imma m'hemmx iżjed konvinzjoni għax qed tgħix f'dak iċ-ċiklu. Ġesu tħallina qatt immur lura. Għalhekk ma ktibtix hemm di. Għalhekk fil-ktib ta' Revelazzjoni jgħidlek aħjar taħraq jew kiesaħ imma bieret nobsqok. Għaliex? Għax jekk tgħix bieret titkellem fuq Ġesu bla konvinzjoni. U l-Ġesu tiegħek issa ma jridu ħadd, mhux bħal qabel. Għax mhux qed jarawh fik. U qed tipprova tbieħ frotta mħassra. Flok tħalli l-ħadd ieħor jaqta' frotta tleq minn fuqek. U jekk tkun taf fejn dak il-frott mur Galatin 5 u tlob l-Alla biex tikber fih. Xi kultant tant kemm nisimgħu li hu kliem ta' sabiħ. Kristu jgħix ġo fija. Ġesu jħobbok. Kważi qed insir noqgħod attent ngħidilhom in-nies ngħidilkom il-verità Ġesu jħobbok. Veru Ġesu jħobbok. Imma naħseb ħanaqbad ngħidilhom indem. Ħanajdlek għalax tiddisenti titżaruhek. Ġarrejt, Ġesu jgħix ġo fija. Sweet, veru, jgħix ġo fija. Nitilfu qisha xi kultant peress li nisimgħu dan il-kliem. Il-ġist tiegħu. Xi tfisser is-santità tagħha, il-kobor tagħha, il-kreatur tal-univers għażel lilek bħala vessila, għamlek qaddis biex jgħix ġo fik. Il-profeti tat-Testament l-Antik jgħidlek kienu jippruvaw jitkixfu u jaraw u kienu jgħidu mhux għalija. U aħna għandna dak l-unur
nistgħu nimxu fiha dik issa. Bħalma meta mara tkun pregnant, kollha l-boċċa. Tibda tieħu ħsiebha l-boċċa, jekk kunt pejjeb tieqaf tpejjeb, jekk kunt taf x'inhi tagħmel bqax tixrob, jekk kun rasa fuq onqa, tkun tagħmilha ma' nies moħħhom imtajjar biex tipproteġiha t-tarbija. Twarrab, tipproteġiha dik it-tarbija, moħħa fiha l-ħin kollu. Tara fejn ħatmur biex iżomma safe kemm tista'. Min jaf kieku verament, jiena inkluż qed ngħidlek qed nipritka lil nnifsi. Min jaf kieku niġu hekk li nirrealizzaw li aħna pregnant b'Ġesu. Kull fejn immur Ġesu jrid jitwieled minn ġo fija. U mhux qed ngħidlek tersaqx lejn il-midneb u tevanġelizzalux, imma jekk ħatoqgħod tfittex illi fil-ħin liberu tiegħek toħroġ u tagħmilha mal-midneb. Bad company, ma nafx kif tgħidha bil-Malti. Corrupts good morals. Proverbju minn għalija qiegħda dik. Ma minn rajtek, in-nanna tgħidlek xebbaħtek. Mela, jekk taħseb illi huwa impossibbli li tgħix qaddis, Ġesu qal. Xejn mhu impossibbli għal min jemmen. Dak il-vers wieħed nista' nżarma u nitlaq, toqgħodx tiġi versi skritturali mid-Antik Testament, toqgħodx fid-dnub nislita kommok veru, malla nislek fil-perfezzjoni, jgħidulu twelid ġdid dak. L-iktar forza potenti fl-univers l-Ispirtu Santu, nħobb nara daw tal-Marvel jien, il-toru l-ħalk. Għadhom f'daqqa dawk. Aqqas jibdew, jitħaq bihom l-Ispirtu Santu. Jaxġo fik dak. Iġifieri jekk taħseb li hemm xi ħaġa li m'intx kapaċi tagħmel, l-iktar forza potenti fl-univers dak li ktib tal-lut jgħidlek ħajjiġi żmien fejn jaqbad ismewwiet u jitwihom bħal lużar. Tista' timmaġinaha xi ma nistax. Dak jaxġo fik. U jaxġo fija. Għax il-mulej huwa spiritu 2 Korinti 3:17. U fejn l-ispirtu tal-mulej xem, il-ħelsien, il-libertà li tgħix inti f'ċiklu li minn ħin għal ħin tħossok qisek bla qawwa tagħmel l-istess affarijiet u veru hekk jiġri għax iktar kemm iċċedi, iktar tsir jibsa biex tarġa' issib il-footing tiegħek u tgħid le. Imma Ġesu jista' jwaslek f'dak il-post għax l-għamilha miegħek jagħmilha miegħek. Għax Alla m'għandux favoriti, mhux hekk tgħid il-kelma jew nagħmluha kollha jew nagħmlu biċċa. Żarmoni tilqu lem fil-każ, kollha kemm hi. It-tieni Timotju 1:6-7 jgħidlek minħabba fekk infakrek biex tqajjem fik id-don talla. Għandi ħija partikolari. Li xi kultant nitkellmu fuq il-mobile. U pereżempju biex niċċajta fimt inkellmu bit-tanks jiena kurra ħaba baxxida. U jwiġibni lura, dan noħroġ minn ġol van noqgħod bil-għaqal quddiem in-nies ma tix tiġġenna n-nies mhux hekk. Immur nagħmel id-delivery koll il-mobile ma widnejja minn lura. Għax inkun qiegħed inqajjem id-don talla fidi, tiffirma, grazzi, u nitlaq niġri lej il-van biex nisplodi. Qajjem dawwar innifsek daw in-nies li jiċċalenġjawk, li ġaluk tmur wara l-affarijiet talla. Dal-bniedem partikolari ġalni mmur wara l-affarijiet talla, kif nistaġna u minn hemm hemm x'nagħmlu. Nisek trid f'ħajtek. Qajmu li qiegħed hemm bitqejta jdejkom, ta' jdejja fuqkom, dak l-ispirtu li tista' tqajjem qiegħed ġo fik. Qajmu, anke meta ma jkollokx aptit fil-għodu, u ma jien ma jkollix aptit, kont ta' bil-lejl, irid narġa' mmur għax-xogħol. What the praise and worship inti u sejr fil-karozza fil-van. Eleb il-karnal, kif teleb dak il-punt, tibżax, issir iktar faċli. Mela, l-ewwel Timotju 1:8 jgħidlek, dini Timotju ibni, Lord nilħallilek f'idejk skont il-profezija saru fuq qed naġġel għax qed ngħid affarijiet li ma pjanajtx u nixtieq nasal għall-messaġġ. Dini Lord nilħallilek f'idejk skont il-profezija li saru fuq sa minn qabel. Saru profeziji fuqek sa minn qabel. Tgħidli ħadd ma profetizza fuqek. Ollilhom il-bibja ġan għax ma tellajtix miegħi. Dik profezija fuqek.
Issa jekk titprofezija partikolari, għamela ma nistalla. U jajjuk bihom, tajt kif ħanem li jom daw jien. Imma jekk titkun taf minn intu għalla xi profetizza fuqek, ibdaqra dak il-ktib u fejt xinta sal-post fejt tajt da mhux għalija qed jgħid għajt dak il-moħħ karnali. Grazzi Ġesu tal-li tara da fija, ħallini nemnu u nwettqu f'ħajti. Dawk il-profeziji li saru fuqek jgħidlek, bis-saħħa tagħhom tidħol bil-qawwa għat-taqbida tajba. Hemm taqbida x'issir, lest li tagħmilha, lest li tieħu challenge għal Ġesu kontra d-dnub, kontra l-ħażen, kif jgħid Ċeverell, kontra d-dnub dak il-leħen uħxon. Kemm ħeġġiġni, kontra d-dnub. Ġesu dak kollu li għandek bżonn. Issa hemm biċċa li tagħmel inti. Grazzi Ġesu. Fidi, isma' di, u b'kuxjenza tajba. Kuxjenza, kemm importanti l-kuxjenza. Xi wħud għax warbu l-kuxjenza, ħanajdilkom ġurali dal-għodu, kemm sirt noqgħod targetan tal-kuxjenza. Rixtar tax-xogħol. Kien hemm il-vann u l-karozza, nissuq il-mara. Sejjer li l-karozza, il-vann qed nara il-karozza. U nara landa taż-żejt taħt il-bumper. U murt lajt il-għaxut u bqajt għaddej. U bidi jgħid lill-mulejja, murix wara. U għanlokjajt il-vann, u ma kellix għabdit immur nġbora, u ejja, nuħroġ tiblaħ, il-moħ karnali. Mejn xi baħnan immur nġbora l-landa ta' żejt, missu ġara barra z-zibel, mela jien. Murt lura u ġbarta. Għala, fuq l-landa ta' żejt, li għax marriċ nifvjolix il-kuxjenza, għax naf li ftit nasal f'post fejn marriċ inkun. U l-Bibja tajt fuq Ġesu, he loved righteousness and hated iniquity. U hemm parti minnek li tajt li per eżempju, ġili kellimt nis li jkunu per eżempju maqbudin fid-drogi, per eżempju, għadni nħobb imma jendi. U nis, per eżempju, kristjani jgħidulu tititallem, toboda, proset għalik. Mux hekk irid dak. Imma kif ħatamela? Tittaċċetta illi hemm parti minnek, parti karnali għaw fuq, every high thing, warbu kull ħsieb, illi ħatkun xi kultant inġibet għal dak li hu kontra Alla u titgħallem illi hemm il-moħħ ta' Kristu li jgħidlek dak mhux minn int u biex tkun Kristjan tkun snob. Mhux lejn nies tajt jien ma niċċappas b'dak il-jaq ta' ħmieġ għax il-libsa tiegħi tinżomma nadifa għarret għar-Rejjiet Ġesu. Hemm lista fi Proverbji 6 ta' affarijiet li jobod, spunt li m'għandux jaqsam. Hemm 7 affarijiet li Alla jistmel jgħidlek. Waħda minnhom la ġidni opportunità nitkellem fil-pubbliku ħanajda. Taf x'inhi? Ara ġejja fejda, ħalli naqbes saħdejja. Idejn vers 17. Idejn li jxerdu d-dem bl-ħtija. Jekk inti qed tippjana illi xxerred dem bl-ħtija, dem innoċenti, aħsibha, indem għax Alla jobod idejk inkella. U naf li kelma jibsa, imma tista' tindem. Ġifieri importanti li taraf min int fi Kristu Ġesu. Hemm xeba skritturi, jekk hemm xi ħaġa waħda li ninħaraq hija li Google jaf skritturi iktar minni u fejedini, kolli mmur nistaqsi lilu xi kultant. Kien hemm bniedem fin isdejk jismu li Alla d-download jalu l-Bibja sieħa kien jibda jgħidlek fejn eżatt mill-bidu sal-aħħar, għadni marċivejtix jekk ħadd ma jidha noħodha jien. Mill-bidu sal-aħħar. Mela, għaraf minn int fi Kristu Ġesu. Hemm identità. Dak kollu jsejjaħlek għal xi ħaġa li ma jgħix Ġesu. Mhuwiex minn veru int, sar investiment kbir fik. Siraf x'inhu dak l-investiment. Jekk m'intix ħadd qelleb u ssir taf, kif tista' tieqaf kontra d-dnub? Jekk ma tkunx taf x'Alla x'jaħseb fuqek, għadek ma tafx minn inti, u tispiċċa bħalma d-dinja u ma mħawdin xi kultant fil-ġeneru tiegħek. M'hemmx qar milli Kristjan imkun imħawwad fil-ġeneru tiegħu. Għax jagħmel bigillaġni. Hemm battalja tar-Rejjiet issir. Tiftakar meta kien hemm Abram minn għalija kien u jgħidlek he went to the slaughter of the kings u ntaqa' ma' Ġesu Melkisedek. Ek nistħejrom jien l-affarijiet, għandi immaġinazzjoni vivida ħafna u nużaħħa s-salna talla. Ġenesi 14, għalilna l-pastor edha.
U jitkellem fuq flut ukoll. Lut 7 għallek. Qed nikwota lilu għax ma nafx fejn. Dak jeħelu. Kull ħaġa li tippreżenta ruħha quddiem issa, la naf li Ġesu għamel li seta' jagħmel, noħodha bħala challenge. Hemm re illi qed jiċċallenġjani. U nimmaġinani fil-għodu ħireġ għal dil-battalja. U nixtieq nidħol lura quddiem il-missier, bħalma tadraw il-films, The Lord of the Rings u hekk li jibgħat il-libnu ir-re minn floku ma jmurxu jgħid il-libni ribgħat ikkisrek u tibżax. U nimmaġinani hekk, inkun fil-immaġinazzjoni sidri hekk hawn barra ġifieri. U nimmaġinani se nagħmel dit taqbida u rrid inġib lura daw l-irjus ta' daw ir-rejiet li għadu bil-qeda fuq post illi ġiġawwa mirbuħ b'Ġesu. U l-ktib tal-Luċ jgħidlek. Jgħidlek illi experientially, positionally, ġifieri Alla għamel ġiġa dak kollu li għandu jagħmel biex kollox kull mu ħażin ikun taħt is-saqaj ta' Ġesu. Imma jgħidlek għandu x'jonqos isir. Dak huwa xogħolna. Kull ħaġa li tara li mhux inlajn li kieku Ġesu jneħħi x'tajt flatti fuqu, insejt kif qed eżatt, imma jgħidlek li l-iben Alla ġie manifestat biex ikisser ix-xogħol kollu tal-għadu u jfejqel dawk li kienu morda. Ġifieri kull fejn tara xi ħaġa li kieku Ġesu ma kienx jibqa' għaddej u jħalliha kif inhi, għattalu rasu l dak ir-re. Ħalli fil-għaxija tieħdu lura miegħek id-dar tgħidlu dara x'ġibtlek u kaxkarkatina kollha rjus u tlaqilu quddiem it-tron u tgħix kemm torqod komdu. Ġieli sibthom taħt is-sodda. L-irjus. Mela, it-tieni Korintin 25 jgħidlek li Ġesu sar xi ħaġa biex inti ssir xi ħaġa. Kien hemm exchange. Ġesu jgħidlek sar dak li jobgħod, dak li jistmer, dak li jara bħala jaq biex inti ssiru dak li hu. Il-ġustizzja talla, l-indafa talla, l-purità talla, l-qdusija talla. Jekk tittaraħħa dik, ħares lejk, tgħidli ma nistax nimmaġina fl-ispirtu tiegħek inti dak kollu, tħossok xi kundannat jekk mhux qed tasal, dak ix-xogħol ġa sar fik, kull ma jmiss issa li ġeddu ħsibijietna kif jgħidlek Rumani 12 vers 2 u inwettqu l-kelma talla f'ħajjitna u positionally ġiġa qegħdin hemmhekk, imma experientially ġifieri bil-mod kif tesperjenzah li xbduh hemmhekk. Ħanaqraħħa l-Iskrittura, dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih il-ġustizzja talla. Kolossin 1:27, inkredibbli dak il-vers. Bdejt imma bis-serjetà. Hekk taħseb fuq imissier. Thank you, Melu. Mhux ħammeri lilek imma hekk tgħid. Lil dawk li Alla rid jarrafhom kemm huwa kbir il-lana tal-glorja ta' dan il-misteru. Kien hemm misteru jibda jgħidlek fil-chapter. Kien moħbi minn qabel il-fundazzjoni tad-dinja, Alla ħbih. In-nies għadhom qed jistennew il-misteru jinkixfu. Kixfu Pawlu kixef il-lallaw. Dak il-misteru huwa Kristu fik it-tama l-glorja. Jekk hemm tama f'Rumani 8 jitkellem u jgħid illi n-nies tad-dinja li għadhom hemm jasrin qed jistennew li l-lul it-talla jimmanifestaw ruhom. Dik hija l-glorja, dik hija t-tama l-glorja. Iżżomm mhix mistura xew min għandu bżonna, iżżomm mhix imsakra. Ħalli l-Ġesu jitwieled minn ġo fik u minn ġo fija wkoll. L-ewwel Ġwanni 4:17 l-imħabba ssir sieħa fina meta aħna nqawwu qalbna l-jum il-ħaq. Saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Stajt għaddik biss. Bħalissa inti f'din id-dinja jekk inti mwieled mill-ġdid sewwa. Jekk inti verament mwieled mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek u l-ispirtu ta' Ġesu huma l-istess. Fittixhom dawn l-inhim scriptures. Tista' ssibhom hemm ruxmata minnhom jgħidulek li fi Kristu għandna s-salvazzjoni. Fi Kristu sirna kreatura ġdida li qatt ma eżistit qabel. Alla meta inti twilid mill-ġdid qatlek. Dik il-problema li ma nagħmlux dik il-break. Qatlek u weldek mill-ġdid bniedem perfett, kreatura li qatt ma eżistit qabel. Grazzi Ġesu tal-li għamiltni kreatura ġdida. Iġġustifikat, ma mul ġust. Min jgħidlek li inti midneb x'tgħidlu? Int giddieb!
Għax Alla mhux hekk jgħid, u ħalli lil Alla jkun veritattiv u kull bniedem ieħor giddieb. Aħna midlukin, imbirkin b'kull barka spiritwali. M'hemmx barka spiritwali li inti m'għandekx, Alla birkek b'kull barka spiritwali. Jekk Ġesu huwa l-kelma ta' Alla, innifsu msejjaħ il-kelma jew il-verb, huwa msejjaħ il-verb l-ewwel ħaġa għax ma rridux ituħ titlu ta' kelma xu femminili. Jekk Ġesu huwa msejjaħ il-kelma, nimmaġina li kapaċi jwassal il-messaġġ eżatt kif irid, inkella ma ħaqqux dak it-titlu neħħijulu. U dak kollu li jgħidlek Ġesu, l-ewwel kelma, u kapaċi jażel kull kelma biex iwassal il-messaġġ preċiż, afdaħ imbirek b'kull barka spiritwali. Daw kollu ma skritturi, jekk tkun taf fejn u ma jgħidli ngħidlek fejn. Għandek il-libertà fi Kristu. M'għandekx għalfejn tibqa' skjaf ta' dnub. Aħna bil-qiegħda fis-smewwiet miegħu issa ta' ix-xjenza 2000 sena wara qed jaqbdu jiġu online. Quantum physics jgħidulu. Qed iġibu l-provi tista' tkun f'ġiex postijiet f'darba. Jiena u inti ninsabu hawnhekk u bil-qiegħda. U Ġesu qiegħed bil-qiegħda x-xogħol lest. Tpoġġi bil-qiegħda għax tkun lest. U Ġesu qiegħed fuq it-tarf tas-sit eċitat, ħanaraw missier, għara xeba ħajtieħel dan. Ek Ġesu, ek jieħu pjaċir jarana, naħdmu floku, u nġibu taħt is-suġġett tiegħu dak kollu illi mhux floku. Għandna ċess għal dak it-tron sabiħ tal-grazzja. Jekk inti dnibt, jekk inti kont għaddej minn dak kollu, ara ma tħossokx ikkundannat ta'. Ara ma jfettilekx il-kundanna xogħla hija maħduma biex iżommok staġnat fil-post fejjat. Hemm preacher jgħidlek jekk iż-żarbuna tiġik armija lem. Jekk dan qed ngħid tajt għalija qed jgħid m'għandekx għalfejn iżomm maż-żarbuna xejjir għalhem u ilbes il-libsa u ż-żarbun ta' Kristu. M'hemmx iktar komdu minnu. Ma Ġesu aħna nirrenjaw, jekk inti tirrenja. Mhux ovvja li għadnu ukoll qed jgħid. Le, tirrenja f'kollox u taqla xeba ma ntix xitan darba fil-ġimgħa. Dak x'lantu. Meħlusin mill-ordinanzi tal-Patt l-Antik. Taf kemm kienu jagħmlu affarijiet fil-Patt l-Antik. Taf kemm kellhom jagħmlu affarijiet u xorta Alla jgħidlek dik is-sabiħa immaġina. Kemm int ix-xurt jagħtu għid grazzi Alla li twilid tissa. Immaġina taqla qalbek u Alla jgħidlek xorta. Isma' ħanajdlek ħanini, dak kollu li qed tagħmel, imbilli qed iddendel l-iskritturi ma' xarek, u mal-kowt, u toqtol, u ta' biċċa maħmuġa. Jaq, ma rridux. Ġesu biss. It-tieni Pietru, 1:4, sabiħ wisq. Bl-Ingliż jagħmel iktar sens, ħaniprofa translate according as his divine power, kif il-qawwa divina tiegħu tatna kull ħaġa, raġa għallek kull. Fejn fil-Bibja hemm kull, ta' mhix nofs. Jekk għallek dawk li jemnu iqedu jdejkom fuq il-morda. Ta' mhix kif nagħmel jien xi kultant. Tipprova tara kif tagħmel issib skuża u tneħħilek innifsek mill-equation. Għax Alla kitibgħalek ukoll dik. According as his divine power has given unto us all things. Ta' kollox li għandu x'jaqsam mal-ħajja u l-godliness. Taf x'inti tajt godliness xi tfisser li inti tkun bħal Alla. Ġiġa ta' jomlok, tibqax tistaqsi ħalihom. Just għajdlu jgħalmek tasal revelazzjoni li timxi fihom u għajdlu grazzi. Anke jekk għadek ma rajthomx, Ġesu għadu qed jistennik, ħajinkoraġġik. Ma qatax qalbu minnek, taqtax qalbek minnek innifsek. Whereby are given unto us, senna, godliness. Ma jtawk daw l-affarijiet sewwa. Kull mandu x'jaqsam mal-ħajja u li tkun bħal Alla. Permezz tal-li tkun tafu li għajjatlek għal-glorja u għal-virtu. Taf x'inhi l-kelma virtu ma tafittix taqżid nemmen? Eċċellenza morali. Eċċellenza morali. Jiġifieri żgur m'hemmx lokal dnub. Għax sejħalek għall-eċċellenza morali.
that by these, li permezz ta' daw, intom tieħdu sem minn natura divina. Inti għandek sem minn natura divina talla fl-ispirtu tiegħek u tħalli l-ħadd jgħalmek kontra. Dik il-verità, għax hekk hemm miktub, temmina kollha jew temmen xejn armilem. Having escaped the corruption, having escaped, ħrabtila the corruption that is in the world through lust. Filomon 1:6 jgħidlek li inti biex il-fidi tiegħek tiġi komunikata sewwa, titlewwel teknoloġija dak li Alla fik. Jekk m'intix, jekk ħatibqa' kull darba tara skrittura u tidher bombastika u l-bot minnek, jekk ħatibqa' tgħidlek mhux min jien, ħaġa tikdeb għax Allek qal. U tieni ħaġa ma tistax tagħmel dak li veru tixtieq. Ma tistax tmur b'konvinzjoni n-nies tgħidilhom dan huwa Alla tiegħi, din il-fidi tiegħi. Ma tistax tagħmel li tgħidlek l-iskrittura, be ready in season and in out. Jekk ma temminx Alla x'għamel fik, kif tista' tkun lest? Jekk inti tħossok ikkundannat, kif tista' tgħidilhom li ħelsek? Mhux għalhekk iridek hemm ix-xitan. Taħseb li d-dnub tiegħek xi bravura kbira li ħadd m'għamel qabel. Il-Bibja tgħid li dak li tiġi tanta tbieħ, mhux kif it-tanta l-ħadd ieħor. Qed nipparafrejżja. Mela, jiġifieri jgħidlek that the communication of thy faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Mela tgħidli inti tajtek, imma jien xortek għadni qed nagħmel ta'. Inti tgħid li jien qaddis u m'hemmx dnub u jien magħmul perfett. Imma xorta nċafla sigħat u nagħmel pudini. X'inhi raġuni? Ir-raġuni hija waħda. Hemm dak li hu reali u mbagħad hemm il-verità. X'jiġifieri? Tqum b'mink bejk juġak filgħodu. Ara ma jfettillekx tgħid mhux veru mhux għax tkun giddieb. Ix-xokk jgħid il-ħafna nies naħseb li għattek jien. Ir-realtà hija li dak il-ġok qed iweġġak. Is-sensi tiegħek qegħdin iħossu li hemm xi ħaġa ħażina, qajma, muġuħ. Imma x'in il-verità? Il-karnal qed jesperjenza realtà. Imma fuq ir-realtà hemm Ġesu Kristu. Ġesu Kristu x'inhu? Il-verità. U x'tgħidlek il-Bibja fuq Ġesu? Li sar trieta biex jiena u inti nkunu mfejqa. Mela għajdlu l-ġok, għajdlu veru għattuġani, għamilt sena nġiret miegħu il-ġok. Veru jew le? Bil-kemm niflaħ nimxi. Veru qed juġani l-ġok u nsappab. Imma f'isem Ġesu Kristu ħanibqa' niġġiridlek mhux ħanċedijaw. Għax il-kelmek tajt u mhux ħanħalli xejn li ħallas Ġesu għalih jgħaddi għal-vojt. Il-moħħ karnali qed jipprova iwaqfek minn dak kollu li Alla għandek għalik. Issa naqraw l-iskritturi ċarissimi jgħidlek illi joħodgħu qiegħed fi gwerra u femnità kontra Alla nnifsu. Hemm ir-realtà u l-verità. X'in ir-realtà? Ir-realtà li hemm għandek moħħ li tittajx bih kuljum. Li kull mod Alla jgħidlek mhux veru, tmur qiegħed xi ħadd biex ifiq jgħidlek inti ħadd qiegħed idejk, ħadd qaċċajt baħnan. U għajja mur kompli, dejjem titwaqqana ċajt kull fejn morru b'daċċasu tiegħek. Laqas jeżisti wara kollox. Jew jien biss nismagħhom daw ġew moħħi. U x'tgħidlu inti? I take every thought captive to the obedience of Christ. Għax hekk jgħid il-moħħ ta' Kristu. U ssib l-iskritturi li jgħidu kontra Ġesu dejjem hekk rebuħ tentazzjoni. Hemm tkun imħawwel f'dik il-kelma ma. Tittemmen dik il-kelma. Hemm miktub. Rumani, Ġesu, issa żgur ix-xokk jan-nies hawn. Taf li Ġesu kellu moħħ karnali wkoll. Bil-fors, għaliex? Kif tista' tiġi ttantat u mħajjar għal xi ħaġa jekk m'hemmx bażi fuq ix tiġi ttantat, xiġifieri? Il-fatt li inti tirċievi tentazzjoni ma jfissirx li tniebta. Il-fatt li rajt mara quddiemek bla limiti nitkellem jien.
Il-fatt li ġej tal-praise worship u ta' qudiemek tbaxxiet u għajnejk marru hemm u neħħejthom. Ma jfissirx li int maħmux ta' tħallix il-moħħok jipprova jikkonvinċik li inti xi ħaġa li m'intix. Li għaddi jasfur minn fuq moħħok m'għandekx tort, tħallix ibejjed imma. Dak li m'għandekx tagħmel. Ġesu jgħidlek ġi tantat f'kollox jgħidlek, imma ma dinibx. F'kollox. Semmi. Kollox ġittantat, imma baqa sot, baqa jkot għal-kelma, hemm miktub, sal-axħar, tajt li kif imma f'xbazi għandek fuq di li qed. Ġesu fil-ġdid tal-ġetsemani u joroq l-araq tad-dem, x'qallu lill-missier. Jekk ir-rida tiegħek, ħudu minni dal-kalċi. Imma ma tkunx magħmula rida tiegħi. Tkun magħmula rida tiegħek. Xi ġifieri, Ġesu kellu rieda differenti minn tal-missier. Il-moħħ karnali kellu differenti minn tal-missier beda jibża. Ma rridx. Imma he took that thought captive wara x'għamel issa. Ara kif immultiplika lilu nnifsu Ġesu issa. Ħanajdilkom mela x'ġara lili. Mela ġie l-pastor il-ġimgħa. U di kont naf li forsi xi darba ħassir. U provajt nagħmel affarijiet bil-kontra ħalli nistqar biex ma ssirx għax ma rid qatt nipriedka. Għax kelli biża tremenda. Hemmhekk bdejt ngħid ħalli rnexxieli Ġesu nitla sal-istage. Ħani pritka fuq il-moħħ karnali tinħoss id-dardir, għamlet li tużżana u nofs ravju ħsibna ħanoddhom kollha. Veru mhux qed nikdeb. Ara ma nirramettix hemm fuq il-moħħ karnali. Issa jekk jabdek pipi hemm fuq, ma nagħmilx pipi ta' spiss. Leħen il-mara ġew id-nejja l-ħin kollu. Issa jekk jabdek pipi x'ħat tagħmel? Jien naf duru mhux ġol gitera mhux iżomm mhux irid tagħmel tipritka l-kelma talla. Kif iżomm mhux tkun fuq ix-xogħol. Take every thought captive. U waqt li qiegħed insomma, u kif qal li jekk il-pastor ħadd ipritka inti. Le bdejt ngħidlu, jew le. Għalli qed ngħidlek fidejk, għatlu ma rridx. Iwa, le, iwa, għataħħa fil-qasir, tefani dari mal-ħajt. Għalli isma, orrajt tipritkax, imma tittajt li Alla għallek biex ma tipritkax. U mur id-dar niprofa norqot, u għed nħossi sħana, u għed jaqbadni id-dardir. Iwa jew le, jekk qed nikdeb għajt, ta' x'għamilli? Kif ħanajdlu le ma nistax? La daqjat, hemm waqt il-praise and worship wara Basilio, ftit wara Basilio. U għednu bieċir. U nħoss li l-Alla jkellimni. ħadd ma joffendruhu mhux qed niftaħar, qed ngħid li hu. U nħossu jgħidli waqt il-Covid imxejn tajjeb inti, u jien qed inħossni tajjeb, qed ifaħħarni Alla. Għalli qed taraħhom dawk l-erba' biċċiet injamiet. Dak il-Covid tiegħek int. Xi ġifieri? Jiġifieri hemm ġganti f'ħajtek illi Alla ħallihom hemm biex tikber, li titteleb. Kienet għaddiet li dik il-biża, sa ftit sigħat qabel ġejt biex nitlgħu, għattawhom, happy go lucky qiegħed jien. Mhux problema di, bejna sħat tkun. Bdejt arġajt nirtot, u mmur nimtet fuq is-sodda, u nisma' l-praise and worship, u jċemplu lin-nies u m'għandix aptitu, ħallini kwiet, m'għandix aptit. U l-oħra ċempilli fuq ix-xogħol taħjar tfejt il-mobile. Da mhux ħin il-moħħ karnali. Imissek qed issum bħalissa mhux tikol ir-ravjul. Ħadd kompli titfal ġobon ukoll u għamlitlek il-ġilat bl-imqaret. Mhux bil-grazzja. Mhux qed ngħidlek issum x'tax issir daqsi. Sum, għax Ġesu qallek biex issum. Imma kull ma nagħmluh bil-grazzja. Għax Alla tajjeb, mhux għax jien tajjeb. Alla ħalla ġganti fil-ħajja tiegħek. Is-inti taħseb illi l-ġgant gulija Alla, ma stax iddilja miegħu. Kellu għalfejn jiġib biċċa shepherd boy, kollu ħamrija biex joqtlu. Ma setax qabadlu jdejh il-ġgant gulija, u jagħmel ġumatejja tu ġew iċċu stess u jaqgħu imut. Seta' jew le. Allu mhux jien niddilja miegħek. Sa ngħidlek jien lilek ħanawrik kemm ħatiftaħar. Dak il-moħħ karnali tiegħek dak il-ġigant.
dak il-ġgant li jisfidak, mhux ħatasal sem fuq, ħatirrametti qudiem in-nies. X'atab f'isem Ġesu, għax f'Ġesu m'hemmx biża'. Il-biża' kittieba. Itlaw għamel li għandek tagħmel waqqas tagħmel l-ewwel ġiex pages mill-messaġġ mhux billi preparajt 10. Għax il-ġurnata nitlob ara ma naffiġiex tara millek xi pudina ta' Ġesu. Ara li toħloq, ara li tmissi l-qlub u dak li għandek tajt waslu. Marriċ, dejt ngħidlu Ġesu, marriċ li jfaħruni hawnhekk, kull marrit li kull min għandu bżonn kif ġara fl-atti tal-apostli. Qalbhom tiġi minn fuda u jieħdu dak li għandhom bżonn jieħdu. Insomma, ma setax Alla baddak il-dak l-anġlu. 250,000 flejl wieħed qatel mamma mija. Issa jagħmluha Hollywood dik. Immaġina, meta għamlu studju 250,000, tu kellek taqbad 250,000 bniedem, tagħmilhom f'linja wara xi xi. Titfalhom hekk. Taqbad ċabla u tibda tiġri. Mhux jinta. Għax żgur ma nasarx. Dik tawet li jiġri. Ma toqtolhomx fit-8 sigħat dawk. Ma setax badu l-dak l-anġlu qudiem gulija. Jgħaddi minn dejjon foħlu jarmih. Ġab il-David. Tajt ma beżax David. Kellu ġiex testimonjanzi oħra qabel imma. Importanti li tibni t-testimonjanzi tiegħek. Kull ġgant li inti tislejja, li inti tferi, lesti ruħek għal wieħed ikbar. U David qabad 5 ġebliet jgħidlek. Waħda lik, nibda bik u nispiċċa bħutek l-erba' l-oħra. Tfisser dik. Għax kellu ħutu għalija wkoll. U l-biża' mill-pubbliku, by the way, il-biża' li tkellem mill-pubbliku, li hija gidba, hija waħda mill-iktar biżat komuni. U raġuni l-qedem hija x'Ġesu qallek. Mur fid-dinja u x'għandha l-Evanġelu tas-Saltna. Mela Rumani 12 l-ewwel ħaġa fil-Bibja ħaġa oħra tgħidlek, inżel l-antik u lbes il-ġdid. Tibqax tidentifika miegħu l-antik. Idfnu Rumani 6 għalhekk importanti l-mamudija jiġba jgħajjat. Għaliex? Għax għandek punt ta' referenza li tgħidlu jien emmit, jien emmint fint. Lest miegħek m'għandix naqsam issa ġdid jien. Mhux ħanċedi iżjed. Mur studja Rumani 6, 7, 8, mamma mia kemm huma sbieħ. U l-kelma qatt ma tikkontradixxi n-nifisha, jekk tikkontradixxi n-nifisha tlob l-Alla u fehmek. Kif tasal tibda Rumani 6, jgħidlek m'għandekx għalfejn tidnebta. Wow! Jgħidlek hekk kif Ġesu meta dnub. Islek innifsek ukoll mejjed, m'għandekx għalfejn tħieles. Mbagħad mur Rumani 7 u jgħidlek nixtieq nagħmel dak li hu sew ma jirnexxilix. Tajt da x'inhu jgħid minn. Għaliex għax Rumani 7 jibda u l-dawk li huma taħt il-liġi għandi dax ngħidilkom. Jekk inti m'intix ħadd titlaq il-liġi warajk, jekk inti m'intix ħadd titlaq l-opri, it-tjubijiet tiegħek u tafda f'Ġesu ħadd tibqa' fl-istess ċiklu taf x'inhu sewwa tixtieq tagħmlu u ma tistax. U ma jirnexxilekx. U toqgħod tgħix ħajtek sħiħa tikbi fejn issodda l-gubtejk. Taħseb li dak Ġesu jrid għalik. Ara ma tmux temmen il xi giddib li jiġi jgħidlek li dak huwa li Alla għandu għalik ta. Li jarak tikbi għall-kubtej jgħidlek għal-ġajt Ġesu waħfirli. Ġesu jridek tipritka l-Evanġelu tas-Saltna li jiġi bħelsin kull fejn imur. Mela tgħix imjassar jew. Timxux max-xejra ta' did-dinja. Mux ħajajdlek, ejja ħajjad idejk fuq ek il-paster, mela m'hemmx hekk fil-bidu jiġri hekk. Imma mhux dejjem il-każ. Jekk jiġri hekk grazzi Ġesu, tiġi bum, tinħeles. M'għandekx ma trix iktar dak l-oġġett li kien jasrek. Mhux ikun tant hemm ġlieda x'tagħmel. U l-Kristjaneżmu jitlob minnek li ma tkunx sisi u tajt ħan iġġlieda din il-ġlieda. U minni wkoll. U kif għatlek, fallejt ħafna jien. Imma grazzi Ġesu. Iżda inbidlu skont it-tiġdid ta' femijietkom. Biex seħħilkom tarfu x'inhi rida t'Alla. Jiġifieri, sib xi tajt l-Iskrittura, x'għidlek ġakbu, be doers of the word, wettaqa fil-ħajja tiegħek u moħħok jiġġedded. Kull waħda li terbaħ,
Kull ġlida li terbaħ, ma dak l-oġġett li qed jipprova jaksek, darb'oħra tkun iktar faċli. U dejjem tissir iktar faċli. Kull waħda li titlef, ikun hemm ġlied iżjed x'issir. Jekk tittara x'inhu tajjeb u x'inhu perfett, x'inhi rida tajba u perfetta ta' Alla, tiġġedded ħsibijietek. Trid tasal f'punt illi tajt il-moħħ karnali, Rumani 8, mur aqrah inti toqgħodx fuqi. Forsi qed nikdeb jien. Hemmhekk jgħidlek ix-xewqa tal-ġisem translatata moħħ karnali fil-veda. Jgħidlek il-moħħ karnali, to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Ma nistax insib paċi, mhux ovvja jekk qed taħseb bil-moħħ li jġib il-mewt. Kif tista'? Ma tistax. Tirrealizza li dak mhux minn inti, ħalli warajk, inżaw u ilbes il-Kristu. Dak hu l-libsa tiegħek Ġesu Kristu. Galatin 22, l-aħwa da, inkredibbli. Dak tibtu jien fuq ġewwa taċ-ċurket mhux biex nikxif, imma biex suppost kull darba li niġġieled magħha, noqgħod naqraħħa u ngħid suppost mejjed jien ħalli ma niġġieldux. Ngħix imma mhux iktar jien, imma Kristu fija. Il-ħajja li snajx il-ġisem, qed ngħixha bil-fidi tal-iben Alla li ħabni u talilu nnifsu għalija. Minix inġib fix-xejn il-grazzja Alla, għax kieku ġustifikazzjoni kellha tiġi mill-liġi, Kristu kien ikun muta li xejn. Mela, hemm dak li hu reali, li inti qed tesperjenza, li esperjenza u s-sensi tiegħek. U dik il-problema li minn mindu twilit inti twilit f'dinja. Minn mindu Adam, twilet il-moħħ karnali li joħda kontra Alla l-ħin kollu. Li kull ma suppost tagħmel Alla jidħol fin-nofs u jgħidlek le, aħjar le, mhux issa, mhux veru, qed jikdeb. Dak huwa l-moħħ karnali. Dik hija realtà li tittajx toħġ tajt tinħeles minnha. Xi pjaċir fiha li tgħix f'did-dinja u kif tasal fl-aħħar tkun tista' tgħidlu lil Alla. Mhux bi blaf jew hekk, imma ħaġa sabiħa li tkun tista' tgħidlu kelli ta' tentazzjonijiet imma lilek għażilt għax ma ħadd bħalek u nħobbok. Il-laħwa x'unur meta kif qal Pawlu tirċievi dik il-kuruna, dik it-tentazzjoni kemm ħadd tkun iktar tidher xejn. Il-laħwa kemm ħadd tkun kuntent illi elibta dik it-tentazzjoni darba wara oħra u għext pur għal Ġesu u għamilt ċaġa kbira għal Ġesu. Fejn qalbek? Jien taf kif niprofa ngħix. Isu m'hemmx ġenna u infern, nemmen fihom wara ma jaħrad jaħseb ma minnhomx. Imma kieku m'hemmx ġenna u infern. U jien ngħidu kieku mhux veru jeżisti Alla li żgur qatt ma ġiet pritkata fuq dal-pulptu jeżisti żgur. Imma ngħidu mhux veru jeżisti. Ma naspira li nkun bħal ħadd iżjed kif Ġesu. Ara ssibx bniedem ieħor fid-dinja li jixraqlu li tajt irid inkun bħalu f'kollox. Ma ssibx wieħed laqqas fuq il-films ta' Hollywood. Mela, identifika miegħu. Tidentifikax mal-ewwel Adam. Jekk tgħidlix imma jien uman. Jien uman xi tgħidni nagħmel? Li imma id-definizzjoni tiegħek ta' x'inhi umanità minn fejn ġibta inti? Min ta' Adam qabel il-waqa' jew minn Adam wara l-waqa'? Għax hemm ġiex verżjonijiet ta' Adam. Jekk ħadd identifika ma' xi ħadd, tidentifikax la mad-dixxipli ta' Ġesu fil-Gospels. La ma l-apostli, la ma jimmarit, ma Ġesu identifika. Għax ma kien hemm ħadd minnhom li kien għadu tweled mill-ġdid. Il-patt il-ġdid jibda minn meta Ġesu qal dan hu l-patt il-ġdid. In-nies twildu l-ġdid meta qallhom irċievu l-Ispiritu Santu. Jew le. Jiġifieri fit-Testament il-ġdid jekk għandek tidentifika ma' xi ħadd, dejjem identifika ma' Ġesu. Toħġ iġġib skuża Pietru li ċaħdu, tittoqgħod tixdu l-Ġesu inti. Mela x'ħad tagħmlu l-eżempju tiegħek? Wara kollox ma kienx dak imwieled mill-ġdid. Għax ma tidentifikax ruħek ma' Pietru, wara li rċieva l-Ispiritu Santu ħereġ fl-atti u għamel konfużjoni qeleb kull mem kif qeleb Kristu. Kull fejn hemm Ġesu preżenti, jagħmel reda ta' jagħmel revoluzzjoni ta' irredu kull fejn ikun, m'hemmx kwiet, bekk il-persekuzzjoni. Ma min ħadd identifika mela ma' Ġuda li flok għaraf kemm ħabbu Ġesu id-dispraw Alla. U le, identifika ma' Ġuda li kiteb kapitlu wieħed u ma staqrax iktar bibi jekk tifhmu sewwa. Biex żgur tgħix nadif. Il-ktib ta' Ġuda mura qrah, inkredibbli. Inkredibbli. Ma ħadd identifika ma' David għax mar ma' Baċċeba. Kif għadna, jgħidlek l-ispirtu li kien fihom
mhux Lut qiegħda x'imkien ieħor. Pietru minn għalija. Kien jidentifika meta ħajsir dak il-ħin u kienu jixxenqu għalija. Ma setawx, David stess kiteb, create in me a clean heart, O God. Renew the right spirit within me. Ma kienx imwieled mill-ġdid. Identifika ma kien min kien imwieled mill-ġdid. U janke jekk issib il-ġaħat li kien imwieled mill-ġdid u għamel il-pudini. Tidentifikax miegħu. Iffoka fuq fejn titmur. Mhux hekk meta kunna nsuq il-karozza. Tajdlek, jekk kun qed isir accident, ħares l-accident ħares in-naħa l-oħra. Jekk fejn tħares, dak li tiffoka fuq u ssir. Hu minn Pietru inti mexa fuq l-ilma. Ħassu ta' hero, ħares lej il-mewġa. U mnalla kien Ġesu qabadlu jdej. Għax kien jaqbad ġo x-xibka, mhux jaqbad il-ħud ġo x-xibka. L-istandard tiegħek huwa Ġesu. Ġesu rebaħ ix-xitan fil-qasam tiegħu stess. Alla m'għandux spiritu sportiv fih, bija sport. Alla ma jilawx biex jitlef, jilab biex jerbaħ. Alla ma jafx ġifieri titlef dak missierek. Mhux sabiħa jew ma tkunx taf ġifieri titlef. U Allu ħana qed nipparafrejżja mhux ħassiba ġifieri fil-Bibja. Allu ħana ngħidlek x'nagħmlu x-xitan. Allu trid nilabu l-logħba tiegħek tal-mewt. Nilabuha. Ħanibgħat illibna. U x-xitan qatt m'għandu xejn ġdid x'għamillu l-Ġesu. Qatlu! Għax hekk minn għalih ħajħles minnu dal-being intelligenti b'intelligenza ta' barra minn hawn. Ma kienx jaf ir-regoli tal-logħba tiegħu stess il-mewt. Ma kienx jaf illi biex tissommok il-mewt titkun dnibt. U Ġesu ma kienx dineb. U Alla rebaħlu lix-xitan fil-logħba tiegħu stess. Fil-logħba tiegħu stess. Jiġifieri jekk għandek tibbettja dejjem fuq xi ħadd, dejjem ibbettja fuq Alla. Inti msejħa l-perfezzjoni. Lut 6 jgħid ħallina ħanaqbżuhom. L-affarijiet tal-bidu tal-Kristjaneżmu jsemmihom lok x'inhuma. Hemm daw id-dotrini. Jgħidlek l-emejjel fejn qiegħda. Tal-opprimejta ma nipprova nfittixha. Ma nibdew nibdu tal-emejjel mejta. Bil-bidu bl-indiema tal-emejjel il-mejta tagħha. L-emejjel il-mejta x'inhuma? Mhux li tafda fuq l-opri tiegħek biex tidher sabiħ ma' Ġesu. Jekk inti tħossok kull darba li tispiċċa mhux taqa' fid-dnub ta' kull darba li tidneb. Kull darba li tażel li tidneb, għall-inqas jien f'ħajti dejjem għażilt li nidleb. Ma waqgħet imkien. Ma kunx għaddej midriq, pum! Ħadd ma jkun għaddej midriq paċi pum u jaqa' f'sodda ma' mar oħra. Kull buttuna li nżejt kienet deċiżjoni. Iddeċidejt, ma taqax. Ħallik minn daw id-dottrini tal-bidu, indiema tal-emejjel il-mejta. Il-fidi falla, jgħidlek ejja daw tal-bidu, bit-talim dwar il-ħasin tal-idejn. Dwar il-qajmim mill-inwit u l-ġusti ta' dejjem. Nimxu l-qoddim, kif issa se nagħmlu l-fejn ħanimxu. Isemmilek 6 hemm, fis-salna talla fuq 7 toqgħod il-borma, mhux fuq 3. Dejjem tkun hemm 7. Jekk tibda taqra mill-bidu jgħidlek ejja nimxu l-qoddim lejn il-perfezzjoni. Hemm dottrina fis-saltna talla li jgħidula l-perfezzjoni. Ħanaqbes. Jekk inti taħseb li qed tidneb u qed tgħix fid-dnub u qed teħli safafif, dak li tiżra taħsad tgħid il-Bibja. U ġieli sibt li nnifsi nikbi u rajtu ngħidlu ma rridx niżra li ħsad. U tħossi li mulej jgħidlek tibżax. Ħanaħraq kull ma ħsadt. U ħsad li żrajt jien minflok jien nibdew mill-bidu. Ara ma tfettilekx tikkundanna ruħek jekk wenda l-messaġġ. Tista' dejjem tibda mill-bidu. Alla seta' jażel ikun. Kull kwalità tagħti li Alla li kien ħadd ma kien imur quddiem u jgħidlu ma tistax tkun hekk. Imma fin-natura tiegħu tajjeb laqqas jażel ta' biex ikun tajjeb dak li hu. U inti bħalu tissib u tifhem dak li int. Kieku Alla ma jifhimx dak li hu, jipproduċi dak li mhuwiex. U meta inti ma tifhimx dak li veru int, dak li Ġesu għamel fik, int min imt fi Kristu u minnu fik, ma tistax tipproduċi dak kollu li Ġesu tant bata u tant ħadem għalih. Ngħidlu mulej, dak l-investiment li għamilt fija, please, tħallini nħalli xejn għaddi minnu. Irrid nuża kollox. Meta niġi biex immut, 30 sena mamma mija. Asnaf kif għaddew.
ħajgħaddi ta' żmien. Mhux tab xejn Petru jgħidlek uża ta' żmien isek jgħid xi pellegrinaġġ daqt jgħaddi. Ħata der qudiem Alla u mhux għax ħajitfak l-inferni jew hekk ta'. Imma sabiħ li tidher qudiemu pur, nadif, u tkun tista' tgħidlu ħabbejtek u għextalik, Alla volja s-sensi tiegħi jġibduni x'imkien ieħor. Għattilhom li għax lilek ħabbejt, int l-ewwel imħabba tiegħi u warajk ħanimxi. Dur lej Ġesu, jekk għandek bżonn tindem, armi ż-żarbuna dur lejh. Għal Alla xejn mhu impossibbli, jekk taqbad dik biss għal Alla xejn mhu impossibbli. Xejn mhu impossibbli. Propri għala bġiex modi. Laqad il-ġiex tipi ta' nies. Għandek il-pessimist u għandek l-ottimist. Il-pessimist għallu għal Alla xejn mhu impossibbli. L-ottimist għallu għal Alla kollox possibbli. Ma tistax iddurru lil Alla jekk tipprova taqflu ġo kaxxa tas-sufarini joħroġ rasu minn x'imkien ieħor dejjem. Provajta. Tieni kronak jgħidlek għax għajnej jiġru fuq l-art kollha. Isaħħaħ il-dawk li qarbhom marbuta fis-sħiħ miegħu. Alla qed jiġri warajk biex isaħħek. Alla ma żilx l-ikbar poplu meta żel l-Iżrael, għażel poplu żgħir biex juri l-qawwa tiegħu. U int meta tħares lejk innifsek lej il-mera, kellem ilek innifsek u għajdlu minn hemm ja raġel tal-Alla lilek sejjaħ u lilek għażel u affarijiet kbar tagħmel. Tibżax ħalija taħsbek miġnur il-mara, int mimli bl-Ispirtu Santu, int jelidek fuq il-morda u fiqu, int ma tidnibx, int taħx qaddis, int bil-qeda fis-smewwit ma' Ġesu Kristu. Tkellimhom fuqek, jekk ma tibdix billi titkellimhom kif tasal biex temminhom. Ġuda, inkredibbli, 1:24. Lil dak li għandu l-qawwa li jħariskom mill-waqa. Għandu l-qawwa u jrid jagħmilha. U jgħedkom bla teba, mamma mia kem, Ġesu please, u grazzi tal-ħassir, grazzi tal-ħat edna bla teba, u ferħana, yes, wasalt! Wasalt! U x-xitan giddieb. ħatkun ferħan dakinhar bla teba. Bla teba, u mux ħatamel xi 4 miljun sena purgatorju laqqas, għax id-dem ta' Kristu biżejjed. Lill-Alla waħdu s-Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu. Sidna glorja, kobor, qawwa u seta qabel kull żmien. Issa għal dejjem ta' dejjem. Ġesu jifmek, imma mhux kif ġib pritkat li jifmek, ibqaffeċ għax jifmek. Jifmek hija, imma biex tinbidel. Jgħidlek Lut 2:17 li għalhekk kellu jkun jiġbaħ il-ħutu f'kollox. Biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil dak li għandu x'jaqsam Malla. Ġesu jifhem minn xiex inti għaddej. Imma jrid iwaslek fil-punt fejn inti tifhem minn inti u timxi dritt. Għax hekk jistħoqlok wara kollox, tajċ ma jistħoqlix. Alla jaħseb li jistħoqlok. Kieku ma jistħoqlokx ma kienx jgħod jibgħat il-Ġesu kien ħallik kif int. Alla int ġojjel, int jistħoqlok. Ġesu fuq is-salib meta tħares lejh qed jgħidlek dan hu l-valur tiegħek. Mu għajx għalih. Tlift kollox, tlift kull ma jien biex inti ssib dak kull ma miltek. Efesin 6, ħanaqlaq. Efesin 6. X'jgħidlek mhux li għandna armatura tal-fidi. Aqbad dik ix-shield of faith. Xabla tal-kelma u li jiġi lejk kisser, għandek dik l-autorità f'Ġesu. Kiku wara dal-messaġġ jien ħal intefa' żmien issa u nħeġġitkom tagħmlu bħali. Rumani 6, 7, 8. 8 mbagħad jitkellem fuq l-Talla manifestati. U l-ewwel Ġwanni l-ewwel tieni kapitlu. Li jurik biċ-ċar li m'għandekx għalfejn toqgħod tgħix fid-dnub. Ġakbu 4-7 jgħidlek mela qgħod wara Talla. Iqfu lix-xitan bl-Ingliż isbaħ submit to God. Is-sottometti li Alla. Jekk għadek qed tgħix hekk għax għadek m'intix sottomess, ġib dik ir-referenza tal-Mamudija u għid lesti imma da madnub. Daqshekk. Oqgħodu warida Talla, ifu lix-xitan u jaħrab minnkom. U fl-aħħar ħanalaq bdi fadal ħafna imma bdi ħanalaq. Oqgħod attent li x'titfa' qed ngħidha lilu wkoll ta'. Oqgħod attent fuq x'titfa' għajnejk.
Kultant tibda filmu f'nofsu, per eżempju, jibda b'affarijiet li fil-kuxjenza qed jgħidlek itfilu. Tox tajt ħantih ċans ieħor, għax tara xi ħaġa li m'għandekx tara u titfak band oħra. Jekk Alla tikellmek fil-kuxjenza tiegħek jekk għandek titfilu, itfilu. Oqgħod attent biex timla r-ruħ tiegħek. Għax ir-ruħ tiġi f'pożizzjoni li tissottometti taħt l-ispirtu. U Filippin 4:8 jgħidlek li titfa' moħħok f'kull ma hu veru, mhux fuq f'kull ma hu jidba, fuq kollu dak kollu tal-moħħ karnali ma titwarbu b'da minn hemm. F'kull ma hu xieraq dal qed nara. Armi. F'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, dak li tħares lejh ħad tipproduċi. F'kull ma jġeddet l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, eċċellenza morali, f'kull ma ħaqqu t-tifħir fuq dan naħseb. Kolossin 3:1 minn wieħed jgħidlek illi tfittex il-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin talla. U aħseb fuq il-ħwejjeġ tas-sema jgħidlek l-istess ħaġa bażikament imma jidħol fiktar dettall. Ħanagħlaq. Grazzi Ġesu. Wasalna fl-aħħar. Jekk inti jagħtaw illum u tgħid fallejt jien jew tibda mill-ġdid ma' Ġesu, tista' tagħmel dan. Ħatagħmel ħasejjaħ jekk tittinżel hawnhekk naf l-iskom dal-affari għax jiena li ngħid. Imma tista' tiġi jekk trid. Jekk tħossok skomdu titli fix-xorta tibżax, ibqa' fejn inti itlob mill-qalb, imma jekk tiġi hawnhekk nistgħu nitolbu miegħek mhux biex tirċievi xi ħaġa, ħanagħmilha ċara. Għax tittamel il-ġlieda. Imma nistgħu nitolbu miegħek biex tirċievi revelazzjoni ġdida biex dak li smajt isir realtà fil-ħajja tiegħek. Eħu ver inti issa. Grazzi tal-li smajtu dak li kelli xi ngħid tal-li inkoraġġajtuni. Tinsiex, Ġesu r-Re u x-xitan giddieb, tisimgħux minnu. Alleluja. Grazzi Ġesu, Gloria l-Mulej. Ringrazzja l-Mulej għalik, brother. Jekk inti lejla dal-klim, speċjalment għal dawk li intom ġodda, għal dawk li intom għadkom qatt ma miltu id-deċiżjoni fil-ħajja tiegħek biex verament iċċedi ħajtek il-Ġesu. U għal dawk li intom qed tistragiljaw bħalma għal Dwayne. U tridu l-lejla tpoġġu fil-prattika u tirċievu jew tagħmlu pass ieħor illum jew pass ġdid dedikazzjoni biex inti tgħid millum il-qudiem jiena ħammut ma' Kristu, ħammut għar-rieda tiegħi. Mhux iktar dak li rrid jien mulejja ma' dak li trid int. Illum din hija ċ-ċans tiegħek, jekk inti l-lejla tgħidli Pastor, jiena nixtieq nagħti ħajti l-Kristu. Irid inkun salvat, ma rridx inkun mitluf, irid ikolli s-sigurtà li jekk jien meta jalaq li ċens naf li sejr il-ġenna u nibda l-ħajja ta' dejjem minn issa. Għax Kristu għandu pjana l-ħajtek u dak li smajt illum huwa l-wirt tiegħek hemm ismek fuq. Imma inti trid timxi fih. Ma nistax nimxi fih jien għalik. Inti trid timxi fih. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu iva, imma inti trid timxi fih. Jekk hawn xi ħadd minnkom li tixtaq minn din id-deċiżjoni, tax nistħi. Vera Dwayne qallek li skomdu tiġi għaw barra, però ħanilkom ħaġa. Darba kien hemm oħt, kien hemm waħda. Għart li allura jiena biex nirċievi l-Ġesu jew biex nitlob ibnoqdoqna li dejja. Dak il-ħin mill-Ispirtu tiegħi taf x'għedtilha, għedtilha sister. Għedtilha ringrazzjala li inti kol m'għandek bżonn tolli għajdejk għax Kristu sammara mas-salib. Jekk inti l-lejla tgħidlu mulej illi rid nolli dejja bħala sinjal, bħala jien lest inċedi. Olli dejk fejn inti. Olli dejkom dawk intom tidu lestu vera ċedi ħajtek għal Kristu olli dejk bla misħija ta' xejn. Halleluja. Kulħadd bil-wifqa. U ħanejdu talba magħkom inti li inti fuq il-YouTube, inti li inti fuq televizjoni jew Facebook u qed tara din. Dawk kollha li għolejtu jdejkom. Tieni daqsxejn mużika brother. Nixtieq talba li ħanejdu, immaġina li kieku lejla int tmut fir-raqda tiegħek. Imma jekk tgħidha dit talba minn qalbek u vera vent tfissirha, inti l-lejla tkun lest, bla teba, bla dnub,
tidher qaddis u perfett qudiem Alla. Edi talba warajja minn qalbek, però mhux talba biss, talba li ġejja minn qalbek b'deċiżjoni li biex tibda ħajja ġdida u tħalli lil Kristu jinvadilek ħajtek. Ħadd ma jiċċaqlaq please, onoraw lil Alla. Kulħadd jgħidha di talba. Ejda mija jintu kommi fuq il-YouTube. Illum issa qaddis. M'għandix fom biżejjed biex nirringrazzjak tal-Vanġelu ta' dan il-weird glorious li int għandek għalija. Li huwa moti li bxejn bil-grazzja u jien nirċevih bil-fidi. Mulej bis-saħħa tiegħi jien ma nistax insalva. Bl-opri tiegħi, bl-efforts tiegħi karnali, ma nistax neleb id-dnub. Minti batli il-libnek Ġesu biex u jidħol f'ħajti, juhu over f'ħajti u jgħix Kristu minn ġo fija. Għalhekk illum ngħidlek Ġesu ejja f'ħajti. Poġġi jien fuq il-tron ta' ħajti. U millum il-qudiem kun int verament is-sit tiegħi, il-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. U kisser minn fuqi kull ħakma, kull biża, kull gidba tad-demonju fejn illimitani bil-gideb tiegħu. Illum naċċetta u nemmen li dak li hemm miktub fil-Bibja fi Kristu huwa kollu għalija. U millum il-qudiem irrid nesperjenzah fil-ħajja tiegħi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Illum ngħidlek mulej grazzi tal-li ħfirt li d-nubitu kollha, ħsiltni bid-dem qaddis ta' Ġesu Kristu. U bl-Ispiritu Santu wellitni minn ġdid. Illum niddikjara li jiena ta' Ġesu Kristu. Ix-xitan tilifni, m'għandu l-ebda jett fuq ħajti iktar. Jien ta' Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu huwa tiegħi. Millum il-qudiem nagħtik glorja u tifħir missier bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fl-isem glorjuż ta' ibnek. U llum Sidi Ġesu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. Ħatu ċabċiba kbira lil-mulej. Halleluja. Għal daw kollha li jintom għedtu din it-talba fuq Facebook, YouTube, nħeġġek number 1 issa wara din it-talba, ibda qra l-Bibja. Tkellem għal-mulej fit-talb, jirringrazzjah. Ejja xxirek magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibta hawnhekk, kull nhar ta' ħadd filgħodu. Fl-10 ta' filgħodu l-ħadd u l-erba' u s-sib fis-seba'. Ibda qra l-Bibja. Jekk għandek bżonn it-talb, jekk għandek bżonn tkun taf iktar, ikkuntattjana. Il-paċi magħkom, narawkom is-service li jmiss. God bless you.